Żmien il-miliet huwa żmien ta' riflessjoni. F'dan il-programm ħa naraw kif Exodus affettwa x-xena politika din is-sena. Exodus illum fuq F-Living. Grazzi ħafna tal-li irġajtu naqqattu magħna. Dan huwa l-aħħar programm li ħajkonna din is-sena qabel il-miliet. U allura iddeċidejt li ħanamlaq xi riflessjoni ta' il-programm Exodus x'fisser għalija u x'fisser għalikom matul dawn l-aħħar tliet xhur mis-sajf l-hawn. Miegħi madwar il-mejda illum illum ħanibda mill-ewwel għandi lil Johnny Borg, kandidat MP għal-Partit Nazzjonalista, grazzi tal-qiegħed magħna, u għandna koll Dr. Anthony Buttigieg li kandidat MP mal-PD ukoll, grazzi tal-qiegħed magħna. Kif qed fil-bidu? Tafu li kellna diversi stejjer matul dan l-istaġun ta' Exodus u jien nixtaq naqbadhom u nitkellmu ftit fuqhom. Però qabel ma nibdew xtaqt dal-għodu kont meta kont qed nipprepara rajt dan l-artiklu fil-Malta Today, frankament ili naħseb fuq da s-suġġett imma mill-lider huwa importanti li anka n-nisi li jaħsbu sew fuqha dan huwa żmien il-miliet. Meta inti għandek lill-Reverend Kim Hurst li tieħu ħsieb il-Food Bank ta' Malta qed titkellem dan il-mod fej qed tgħid isma' f'Malta matul il-Christmas hemm nies li qegħdin ibatu u jibatu ħafna. Jiena ħsibt li aħjar nibdew nitkellmu fuq għaliex f'Malta f'dan iż-żmien li suppost huwa l-aqwa żmien fejn qed infuru bix-xogħol u qed infuru l-affarijiet skont klima. Meta beda l-Food Bank kienet tieħu ħsieb 80 familja, issa llum il-ġurnata qed tieħu ħsieb ħafna iktar minn li niftakar sew xi 1200 fil-ġimgħa. Ma niftakarx il-figura eżatt imma kienet kbira ħafna. Jiena allura minn hawnhekk nixtieq ngħaddi messaġġ żgħir li iva f'Malta mhux inbilli ngħidu hawn nies li qed isofru, dawn in-nies mhumiex għażenin, mhumiex dawk l-affarijiet kollha li nisimgħu fuqhom. Imma mid-dera il-faqar ta' Malta qiegħed jikber u qed jikber fiċ-ċar. Jekk taqra dak l-artiklu jgħidlek isma' hawn ċertu nies li pereżempju il-breadwinner, il-missier jew dak li jaħdem fil-familja jimrat pereżempju u ma jkunx jista' imantni lill-familja stess. Mela bħala gvern għandna bżonn nibdew mhux niblaffjaw biss u noqgħod li kemm sejrin tajbin imma nieħdu ħsieb dawn ħafna nies li qegħdin jgħixu iktar fil-garaxxijiet u fil-karozzi u mhux qed isibu ikel biżejjed għall-familji tagħhom u bħala poplu għandna bżonn niftħu daqsxejn għajnejna u widnejna wkoll u ngħidu isma' dan mhux aċċettabbli f'Malta tal-lum. Iva, naħseb li din il-problema tal-faqar illi ħankunu ċari u realistiċi miex problema li ġiet illum, imma hija problema illi kienet ilha ġejja, però llum tant kibret għandna dejjem soċjetà li qiegħda tikber, tiżviluppa, dejjem se jkollok pockets tagħha li ma jirnexxilekx tilħaqhom, però illum mhux pockets għandna, llum għandna faxex sħaħ ta' din is-soċjetà, soċjetà li suppost dal-Gvern Laburista wieda living wage, ma ninsewx li dan il-Gvern mhux wieħed win minimum wage, daw hijiet living wage, jiġifieri suppost li l-pjan Laburista kellu jkun illi jkollna paga waħda biżejjed biex familja tgħix diċenti bla ħafna strapazzejjed. Fir-realtà llum laqas ikollok paga minima tajba, laqas paga minima boħra ma tlaħħax u x'inhi dik li hija realtà. Aktar minn 70,000 persuna tgħix f'dak li hu faqar. 2000 persuna tgħix f'garaxxijiet. Ġifieri din ir-realtà ġdida, Ivan. U daw mhumiex persuni illi huma għażenin,
persuni li ma jridux jaħdmu, għalkemm se jkollok fis-soċjetà wkoll minnhom, però dawn huma familji li jridu jaħdmu, li qed jaħdmu, u hawnhekk għandna faqar ġdid, hawnhekk f'Malta għandna faqar ta' persuni li qegħdin jaħdmu. Imma xor tal-paga tant hija minima, tant hija diffiċli illi allura x'inhi il-problema kbira? Il-problema kbira f'hemm qed jgħija li qegħdin naraw gvern li m'għandux pjan. Mhux soċjalista, m'għandux bżonn ikollok pjan soċjalista, m'għandux pjan soċjali biex jolqod daw il-faxa ġivan ta' soċjetà. Jekk titkellem fuq l-anzjani, l-anzjani qed jiffaċċjaw diffikultajiet kbar, il-mediċini, qed nitkellmu fuq il-familji dan u gvern illi fl-aħħar ħames snin ma binix appartament soċjali wieħed. Is-soluzzjoni hija li nibnu iktar appartamenti soċjali diskutibbli. Imma żgur li għandek tibni, għaliex għandek iktar minn 3,500 persuna li qed jistennew akkomodazzjoni soċjali. U minn barra u jiena issa kemm inni qed indur id-djar kif tagħmlu intom bħala prattikament politiċi, tista' titkellem man-nies u n-nies jgħidulek di għana qed ngħix fid-diffikultajiet. Idħolant in-nies familji li m'għandhomx biex ilaħħu sal-aħħar tax-xahar. U naħseb il-Gvern Laburista hawnhekk falla illa għaliex l-ekonomija illi komplet tikber. Għaliex sa pilastri pedamenti tajbin ħafna, però mhijiex ta' sarant in-nies. Mhux attenzjoni. Naħseb dik biċħata li għad, u veru, kemm ilu li fil-gvern, il-gvern Laburista u l-ekonomija tagħna xi 35%. Il-ħajja dejjem tola minħabba dak ir-raġun meta jkollok boomi ekonomi anke l-ispejjeż l-uri tal-ħajja jiżdied miegħu dejjem. L-impjiegi mhux il-wages mhumiex telajn. Ħafna biċarbira ta' n-nies li huma bl-impjieg, mhux fil-biznis bl-impjieg, ma rawx l-impjieg tagħhom jiżdied bil-35% żgur, spiċċoli biss. Waħda mir-raġunijiet probabbli hu bl-istess programm organizzat minn gvern li jġib ħafna cheap labor minn barra biex inaqqas il-wage pressure għax qatt ma jkun li f'pajjiż. Hija għandek l-ekonomija qed tiżdied ħafna. M'għandekx qatt teknikament m'għandekx qatt għax meta għandek qatt ta' 2.5% teknikament m'għandekx qatt full employment għandek għax hemm dak l-ammont ta' nies li mhumiex impjegabbli. Għandek sitwazzjoni fejn l-ispejsi qed jiżdiedu. Nafu li min m'għandux il-post tiegħu u min qed jikri jew qed jipprova jixri mhux ma jistax illum il-ġurnata għax l-ispejjeż tal-akkomodazzjoni jiżdiedu b'xi 50% f'dawn l-aħħar 6 snin. U allura kif attent għandna l-working poor nies bil-paga mhux minima. Il-paga professjonisti għallima, nurses, jekk hemm one breadwinner fil-familja, qed jgħixu fis-sitwazzjoni tal-faqar, working poor, jatmu u qegħdin u qatt ma kienet hawn Malta li kellna n-nies li jatmu u kienu foqra fl-istess ħin. Jien li tbeżżani ħafna hija ħaġa waħda biex jien qed nara split kbira qed nara s-senjur isir ħafna iktar senjur. U sawa jam, jim mandiġ problema li s-senjur jisir ħafna iktar s-senjur, għanzi għalla s-kull ħatt jisir iktar. Ma mbat il-fqir. Mux bispejjeż ta' il-fqir nies. U għalla ħan nispiċċaw. Imma tani t-sib bispejjeż ta' għanna s-bilanċ kbir fil-soċjetà. Fil-realtà, kif kien qed jgħidentni, il-kejk ta' kif qed inqasmu l-ġid maħluq. Illum naqas mill-li qed imur għand il-ħaddiema u qed imur aktar għand in-negozjant. Issa, x'inhi s-sitwazzjoni? Dejjem ngħidu għax Il-233 li da dan il-gvern redikola kieku nisħi morant in-nies b-233, nisħi, imma dan il-gvern mar. Tajjeb, il-233 Ivan, hemm l-argument illi ma nistgħux nagħtu iktar għaliex inkella jinfaqa' is-settur tal-produzzjoni, s-settur. Fir-realtà, allura di tikkonferma li għandna żbilanċ ekonomiku kbir. Il għaliex fir-realtà il-233 li ħal-ħaddim, mux bismi hija mhix biżejjed imma kważi hija insult. Jina xi il-233 meta għandek il-kontijiet illi ħafna minnhom qegħdin jolew mhumiex qegħdin jorħsu, aħna qegħdin jiġu għandna bħala Partit Nazzjonalista mijiet ta' persuni b'kontijiet tal-dawl li huma skorretti żbaljati ħana żbaljati illi l-familji hemm minnhom żbalji ħa ma ngħidx serq ta' 800 euro, 1000 euro, 700 euro, 30 euro, 40 euro. Imma 50 euro, 60 euro fuq familja li qed tipprova tgħaddi b'700 fix-xahar hija ħafna aħseb wara 500. U dan hu gvern Ivan li ħoloq fenomenu ġdid. Il-fenomenu ta' kriżi fejn se jirtgħix. Minflok qegħdin naraw kif inkabru s-settur tal-akkomodazzjoni soċjali
billi ta' id-daħal il-konċett ta' kiri, dan il-gvern ħalla l-proprjetà tuħla ma benix appartament biex illum pratikament il-familji Zazax, anka familji Zazax, il-familji Zazax jgħadu pagi tajba jaħdmu t-tej. Illum ma jistawx jaffordja l-akkomodazzjoni tagħhom. U xini l-vizjoni xrajna fl-aħħar budget xejn. Fl-aħħar budget qalilna dan il-gvern li fi żmien ħames sinin oħra se jkollna xi 500 appartament. Meta hemm 3,500. Ġifieri is-soluzzjoni hija li tipprova tagħmel il-miraklu tal-ħobs u tal-ħobb 500 appartament taqdi 3,500. Le, jidher ċali dal-gvern m'għandux viżjoni pjan kif se jsolvi problema tal-housing li hija waħda mir-raġunijiet ewlenin. Fl-istess waqt dal-gvern għandu pjan enormi biex is-sinju jaqla iktar flus. Ara ta' DB Group u wassa anke tal-Kirinzja art li jiswa 100 miljuni art pubbliku li seta' jieħu flus biex jibni dawk l-appartamenti li semmejt inti. Flok dak li kellu jieħu tal-dak l-art qed jieħu frazzjoni żgħira li jħallsu fuq medda ta' snin barġ fiha dawk qed jiġu interest free loan fuq medda ta' 20-30 sena biex jagħmlu miljuni ta' euros iktar profit daw il-kumpaniji l-kbar. U fl-istess ħin aħna, il-poplu għax dak l-art tagħna, ġejna miċħuda minn xi 200-300 miljun euro li setgħu intużaw biex jibnu dawk l-appartamenti li għandhom bżonn. U iva meta nitkellmu kif qed nitkellmu x'qed ħed inkunu ideologisti jew qed nitkellmu biex nattakkaw il-gvern Laburista. Le, dan hu gvern li falla fl-iskop oriġinali tiegħu Ivan. Li jkun gvern Laburista. Ju kollox minn barra Laburista, kollox minn barra Laburista. Hija realtà. Realtà hija li palma qed naraw hekk is-sinjur qed jieħu iktar art, qed jieħu iktar ħajamel iktar flus, ħajamel ħafna iktar u l-fqir qed isir iktar jgħix fil-prekarjat u dik il-prekarjat hija reali llum il-ġurnata mhux xi ħaġa. U naħseb li dal-sujġett ta' faqar u ta' housing u affarijiet simili ta' xogħol, prekarjat, etc. ħa nisimgħu żgur ħafna iktar fuq fis-sena li ġejja. Jiena qed nagħmel ħafna żjarat għand in-nies f'distretti f'Malta kollha, imma f'distretti fejn hemm id-diffikultajiet u nsemmihom, nsemmi l-Marsa, nsemmi l-Ħamrun, nsemmi l-Kottonera, nsemmi anke, però jiena sibt ukoll Sibtu għol, nis jgħixu faqar, f'lokalitajiet fi pratikament ma s-sibomx. Iva, iva, iva. Iġvi, anki jemmek, ħabbat il-bib, tiftaħ l-ek senjura u tgħidlek. Storja. Mandiġ, mandiġ biex naħaddi. U jina ikunem deputati miħaj, illi, u insemmiħ, ikunem Ivan Bartolo, il-deputat nazjonalista, li pratikament qed jagħmel xogħol kbir soċjali. Iva. Ikun miħaj u jaf u jmissuhom bidejhom. In-nies qed bagħti hemm barra hemm eluf ta' persuni li qed jgħixu faqar għaliex dan il-gvern falla, għaliex ħalla l-ekonomija tiġri bih bla ma ħoloq setturi, strutturi neċessarji li jipprovdu l-assistenza li inti Ivan kif qatt inti ikollok il-food banks. Kważi kważi aħna l-kelma food bank qabel għaskol na spiċċat il-kelma food bank minn dal-pajjiż, illum rġa' ddaħlet il-kelma food bank f'ekonomija li hija suppost l-aqwa fl-aqwa żmien. L-aqwa żmien għall-food bank. Il-soċjetà tagħna li kumpanini kollha qed jiġbru ikel għall-food bank ta' Malta. Xokkanti, hija xokkanti li llum Ivan. Ħalli nsemmu tal-punt u daqs importanti. Min qed jorganizza parties u min qed jorganizza biex jixtru regali lil xulxin u dal-affarijiet kollha. Naħseb jiena palma semma Anthony, hemm ċertu kumpaniji li palissa qed jieħu l-inċjattiva, qed jgħid isma' aħna palissa żmien ta' fangar tajkel, żmien ta' mela, ejja inwarbu ftit minn flok noqgħod nixtru preżenz lil xulxin, naħseb ikun qatt nobli li nixbru ftit flus biex intuhom lil food banks għax hawn nies li għandhom jew ikel għax hawn nies li għandhom bżonn illum il-ġurnata li jieklu qed ngħidu mhux li jmorru jixtru l-mobiles u jmorru li jieklu u t-tfal tagħhom jitimgħu t-tfal tagħhom. Ikun ġest nobli matul dar żminijiet jekk il-kumpaniji jew individwi jieħdu ħsieb lil min hu inqas ix-xorjat għax naħseb suppost dan huwa xogħol tal-gvern imma fil-preżent jidher li mhux qed isir. Ikun xi ħaġa nobli li nieħdu ħsieb dawn in-nies aħna stess. Ħajkonna nifqu għall-ewwel riklam, kunu magħna ħalli forsi issa nibdew nitkellmu fuq il-programm innifsu.